Io fa del gioco, c'è sempre il comunista in come l'edizione, io ho fatto Newsbook Q&A, il Presidente è l'uomo, il Presidente della Repubblica, l'Eccellenza Tia George Vella. Ne ringrazio Kafna, sul Presidente, tal-li accettajt l-istadina tana l-ħadarba li ġejta u għek inti kontu inti u l-mara. Mirjam. Inti ħassir maruf naħseb għal fost l-affarijietu li naħseb l-ewwel President Malti li organizzajt ballu blasfin, ballu suppost blasfin. Għattini darba. Ittini darba. Tista' tgħidilna xi ħaġa fuq dal-ballu blasfin u x'ħareġ tajjeb minnu. Ifimni, palma ta' nħobba l-Covid, l-attivitajiet tal-ġbir tal-fondi għal-Comité Chest Fund ġew ristrett immens, l-events il-kbar, orkestra, fun run, spiċċaw. Apart il-fatt li anki kumpanniji l-kbar donaturi, ovvjament kellhom il-qarsa tagħhom fil-Covid, l-individwi ċittadin minn telef postu, minn kellu xogħol naqaslu minn ma kellux l-overtime, irrid id-donazzjonijiet niżlu waħda sew. Imma l-bżonnijiet li għena sepp. Bżonnijiet żdiedu għaliex allar barra minn fuqna il-mar tal-kanser qed jolqot u ta' jolqot spiss. Il-mediċini qegħdin nużaw il-prezzijiet tagħhom qed jitilgħu dejjem wara smewwiet u qegħdin iżommu iktar nies ħajjin għal grazzja tagħha. Fis-sens li inti qatt kompittihom dik il-mediċina mhux għal ftit żmien u tgħid msik hemmiet u dam, qatt kompli sostnihom. Da kollu iġa għalik tagħmel minn kollu biex dak li tipprova tista' tagħmel tagħmel. Sena oħra konna għadna maħniġ daqshekk u ħaretek għadżardajna bil-kontrolli kollha tal-Awtorità tas-Saħħa għamminnieħ. Ma ġara xejn, ħadda l-miżuri kollha bid-distanzi, bit-temperaturi, bil-ħasil tal-idejn, kollox. Dis-sena minna l-kuraġġ, però ovvjament il-venju huwa dak li hu, u minħabba d-distanzi li kellna bżonn ninżommu minħabba regolamenti, inna montan nies jonqos. Imma hija ħaġa sabiħa li tara li kien hemm ix-xewqa li jkun anki joħroġ, speċjalment in-nisa jbidlu jagħmlu xagħarhom libsa sabiħa u da. Jiġifieri kien event sabiħ ħafna. Aħna ovvjament ħadna l-miżuri kollha again wana kien sellem il-markeżin di Pietri Testa Ferrata, Daniel, illi kien jikkoordina kollox, ħadna l-miżuri kollha u għall-grazzja tal-Alla jidher illi ma nqalax xejn. Imma l-iskop kien mhux biex niddivertew biex nagħmlu l-ballu biex indaħlu xejn tal-flus. Mhux hekk. U kif qed tgħid inti, jiġifieri għamilniha ċara nagħna ballu bla sfin, m'hemmx tagħmel. Imma u kif qatt inti jien ħafna kapillani anke l-parroċċa tagħna, l-ammont ta' nies li qed jiġu għall-għajnuna għax tilfu xogħol jew xi ħaġa jew oħra, tifhem ħabba l-Malt kif qed inti qed jiżdiedu, ġifieri il-Community Chest Fund kien għadu jiqpa' fil-qalb tal-Maltin u kollha. Hemm żbilanċ enormi bejn dak li hija social assistance li jekk tara mqabbla mal-ispiża kollha tiġi letteralment mhux ħafna. Il-spiża qiegħda fuq il-mediċini tal-kanser. Il-prezzijiet tagħhom stratosferiċi, eżagġerati. Ma nistax tgħid le, assolutament. Issa, ftit ġimagħtilu ħareġ il-rapport ta' l-inkjesta pubblika fuq l-assassinju ta' Defne Caruana Galizja. Dak ir-rapport ta' inkjesta li waqaf l-Istat, biex ngħidu hekk. U daw fost l-oħrajn ta' fa' responsabilta' fuq l-Istat. U wara li ġara l-ħareġ dar-rapport, kien hemm min qal jitmissek tirriżenja, jitmissek tapologizza, jien ħduha biċċa biċċa. U jien nibdew qisu xi ħaġa teoretika. Jien tkellimt ma' tliet avukati. U qalu li anke kieku l-President Jimmy Mars il-ġimgħa li għaddiet, ma peress li hu l-kap tal-Istat u missu apologizza, mhux il-kap tal-Gvern, biex ngħid kollox, kien hemm avukati ieħor li qal li le. Ma nafx jekk inti din ikkunsidrajtiex bħala kap tal-Istat. Iżbani, appena ġi pubblikat ir-rapport, jien mill-għada stess, kien ħareġ diġà l-Prim Ministru għamel l-apologija u tkellem, u jien fid-dikjazzjoni li għamilt, għat li ningħaqad mal-Prim Ministru u anki nitlob, anki nżid nitlob l-iskuża għal dak kollu li ġara u li ħareġ mill-inkjesta li għat tratt trid tiġi u jekk qed jaranizza iktar u jara iktar x'hemm miktub fiha. Jiġri dak kien l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa li għamilt, tajjeb, meta dak mal-familja. Kien eżammejtu privat kif kien hemm il-ftehim, imma issa huma stess qalu li jien għamilt apologija kemm personali kif isem l-istat. Però fl-istess ħin, Fader, jiena l-apologija saret mill-ewwel diskors li għamilt tar-Repubblika meta ħriġt bl-iktar ton kattiv u wiebes kontra dawk illi skont kif qatt jien ħatfu l-poter. Mhux jiena mhumiex referenza għal-poter
laħat fu il-kikka ta' Kastilja kifet jenat, deka għed tiġi mizimpretat, interpretata. Fil-fat, inti ma' semmejġ Kastilja. Le, ma' semmejġ Kastilja. Assolutament, ta' xandi diskorsa, u għaj didn't miss my words, dana kien f'April ta' 2019, u bqajt nirrepeti f'kull diskors li għamilt, ġifir jena il-kundanna, il-kundanna edemmek. Illum, spiċċajt jgħat President tal-Repubblika. Il-fatt illi huwa mistenni mill-President illi jitkellem għall-Istat, Prim-Ministru wkoll semma l-Istat, wieħed imur fl-inkjesta u jdura. L-inkjesta tagħmel differenza enormi tifisser l-Istat. U titkellem pjuttost fuq entitajiet tal-Istat milli fuq l-Istat kollu. L-Istat jinkludi ġudikatura, leġislatura, ġifier sa dan huma tgħidli finezzi. Ma mhux finezzi, dan huma fatt. Jiġri jiena l-kustjoni il-riżulta. Illi l-assassin u l-tira illu li trejt, tajb sata kien ma naċ miftijem imma kontribuwa li jekkem il-kriminalità organizzata. U kemm anke forse nuqqasijiet minn entitati tal-istat, hija fatt, daħat mod tinnegaħ. U jiena mandi l-ebda riserva li bħala kap ta' stat iva jiddispjaċini u nitolbu apologija lil pubbliku illi dawk l-affarijiet missom ma sarux. Din hija ċara. Issa, where do we go from there? Meta l-apoġija tkun saret, wieħed irid jara mbagħad għax hekk titorbot mbagħad inti semmejt mar-reżenji. Għaliex din għandu reżenja tal-kap ta' stat? Jiena sal-lum, ma kien hemm ħadd li attribwili xi ħtija partikolari jew xi nuqqas partikolari. Inti stess, ma napprezza, qatt ma taqbilx li għandin ir-reżenja. Jiena ħamela ċara, jiena l-għandi mirbit m'għandi rbit ta' xejn. L-għandi kurdiċelli, l-għandi ħbula. L-għandi mandi xejn. Ġifieri min għalik qatta l-irbit, mellu jek taf xerbit għajdli. Jien mandi l-ebda rbit assolutament. Jien qiegħed hawnhekk bħala kap ta' stat għaġġejt mitlub biex nagħmel dak il-funzjoni wara sentejn kwiet id-dar li tlaqt f'Ġunju tal-2017. Fil-fatt tal-korrettezza biex qed jismana jkun inti maħriċ għall-elezzjoni ta' 2017. No. Jiena kont irtirajt u bil-ħsieb ġenwin dak nkun irtirajt. Kienu l-aħħar ġimgħat illi kont ġejt imbagħad fl-aħħar konvinċewni illi dak huwa rwol li nista' ngħaddi u kien hemm u baqbil unanimu. Inkluż minn min illum persuni li qegħdin illum jgħidu irid ir-reżenja. Sentejn u nofsilu kienu jafu minn kien George Vella. Issa, palma ngħid. Ma kien hemm l-ebda akkużi personali kontra tiegħi. L-akkuża x'inhija mela? L-akkuża hija r-responsabilità kollettiva. Għal ħedin jgħidu illi dak il-kabinet, issa jena ħanitkellmu ċar. Jena kont fil-kabinet. Importa jekk niċċaraw xi ħaġa milli jgħid biex isum. Għax inti fl-istatement tiegħek kont għandek. Il-diskors li semmejt inti kien diskors qawwi ħafna u nikkonferma li inti meta tkellim tat grupp ma semmejx marbaċ ma' Kastilja kif hawn qed jagħmel. Minti għattek, il-President sema dak kollu li ntqal fil-konferenza stampa tal-Prim Ministru u tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Dina fil dikjerazzjoni ta' wara li ħareġ il-. Iviva, eżattament, eżatt. U jħoss li għandu jingħad magħhom biex jesprimi soba għal dak kollu li wassal għall-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Issa ħana għamilek punt, fadil, jiena l-kelma soba, jekk tara anke fid-diskorsi tal-li għamilt, kelma soba ma nafx għaliex tiġini naturali unet il-kelma soba. Stek soba wieħed jgħid tisma' dispjaċir, apologija, skużawni, aħfruli. Ma il-kelma soba, inti ikollok soba, għax tkun taf li hemm xi ħaġa ħażina. U qed tgħid tisma' id-dispjaċir li saret. Jiġifieri qed tgħid ħalli benefittex għax min qed jindaga hija minn affarijiet sew. Il-kelma soba tirrepeti ruha jien, mhux l-ewwel darba, fid-diskors ukoll, anke f'dak id-diskors tal-erba' tagħha. Jiġifieri inti meta qed tgħid soba, qed tgħid kif qatt issa ftit ilu, inti qed tgħid jien jiddispjaċini nagħmel apologija. Kif jista' ma jiddispjaċinix, mela ifimni, irrispettivament ta' x'kienet il-kawża u kienet ma kienitx hekk kienx bil-kriminalità organizzata minn nuqqas l-entità tal-istat, kienet x'kienet hemmhekk għandek qtil barbaru ta' persuna. Ma is-soba u l-apologija jien jisobija li qatlu lil Martin Luther King, ma nagħmilx apologija, inti qed tgħid anki għannu qasijiet tal-istat. Fruli. Namel apologija. Mandi l-ebda rizerva jien bħalma għamilt witch għajnejja fajnejn il-familja tagħha, b'sinċerità ma' marti miegħi, kellimtom għamilt dak li kelli ngħid l-apologija l-kelma użajta, għalu huma stess, għaliex inħossu naturali għandi nagħmilha. Mandi l-ebda problema biha dik. Mela hemm morru fuq dak li kont ħadd ibda tgħid inti u fuq il-kwistjoni tar-responsabilità kollettiva. Biex
nkun nistgħu nifhmu iktar u niċċaraw. Il-bord tal-inkjesta mela ċara ma jistax issa daw jużaw klim tqil tal-avukati jew jirravviżax ir-responsabbiltà kollettiva tal-membri tal-kabinet meta naqsu li jieħdu azzjonijiet meħtieġa. Imma tkompla fil-waqt li wieħed jista' b'xi mod jiskolpa l-kabinet li ma teħdiċ azzjoni tempestiva meta ġew pubblikati. Iva, le, mhux hekk qed nara jiena, le. Għax ma kenx fl-artiklu tiegħek. Le, l-importanti, imma sa niġu għalija wkoll dik mhix diffikultà. Ġew pubblikati l-Panama Papers kontra Chief of Staff għaliex Prim Ministru Muscat assuma responsabilità personali għall-aġir ta' Sur Škembri, ċertament mhux l-istess jista' jingħad meta ġew pubblikati allegazzjonijiet speċifiċi ta' reati in konnessjoni ma' 70 Black. Jiġifieri qed jiġu wara tlaqtijiet. Iva, ekku, inti kif għadt. Inti kont ministru ta' 2017 u wara 2017 laqas kont fil-grupp parlamentari. Fair enough. Jiġifieri hawnhekk għandna żewġ affarijiet. Qed jgħid iktar il-qudiem mbagħad jgħid ir-responsabilità anke individwali qed jgħid. Fi żmien li inti kont ministru u semmew il-Panama Papers u qalu wieħed jista' b'xi mod jiskolpa, jiġifieri kieku qed nikkoreġu aħna ituh grade D il-min ma jitilax. Ma tħoss li f'dak iż-żmien meta ħarġu l-Panama Papers, meta ħafna nies indunaw kienu jfissru dak li ġara u li kien hemm il-korruzzjoni. Meta inti kien hemm inqallek inti isma' tappella l-kuxjenza tiegħek u l-kuxjenza hi suprema. Taċ jaħdu għalihom hawn. Semmiġ il-kuxenza u għalla xajru kajatulla. Għaxek għallu l-namma. Ma nidda. Għarru sallum kullħati kull ġurament fuq il-kurċifis, bati uffiċċju statali. Il-kuxenza hija suprema. U kien hemm inqallek biex nitkellmu fuq l-oġġezzjonijiet kollha li kemm inqal. Imma anke meta votajt inti biex jibqa' Konrad Mizzi fuq il-kuxenza tiegħek. Ma nirrispondi. Inti titkellem f'April ta' 2016. Okej? Meta ġew illikjati il-fatt li kienu jeżistu dal-Panama Accounts li mhumiex illegali, mhux qed niddefendihom, mhumiex illegali, u min għamilhom m'għamilx sew. M'għamilx sew. Fil-grupp parlamentari u fil-kabinet ma kienx hemm żiżi, nista' nassigurak, ġifieri. U dan għattu fil-Parlament meta għamilna d-dibattitu u għadt kemm kienet imqanqla u miġġielda is-sitwazzjoni wara li serna nafu. Però sa dattant palma taf kien għadu żmien meta anke l-ewwel rapport tal-FIU kien għadu preliminari. Jiġu laqas kien hemm fatti fuq x'timxi. Għax inti ma qgħodux attenti li aħna din nitkellmu llum with hindsight. Illum qed nitkellmu fuq dak li qed naraw. Is-siġra kibret indunajna wara 5 snin, però meta konna magħha kuljum ma tindunax li qed tikber bil-mod il-mod. Dakinhar, meta morna fil-Parlament, kien hemm dibattitu sħun, tajjeb, u fil-fatt kien dak li kien. Il-mozzjoni kienet titkellem fuq ħanajdik il-klim eżatt għax dan importanti li wieħed ikun jafu x'qed nitkellmu. Il-mozzjoni kienet titkellem fuq dubbji serji ta' korruzzjoni. Dubbji serji ta' korruzzjoni. Issa jekk inti ħadd wara l-Parlament u inti ħadd tipprova tneħki ministru, għalaqas tistennaw ġibri il-provi tal-korruzzjoni. Kif qed ngħid, mhux qed ngħid u mhux qed niġġustifika, ma ġiex interpret ħażin, il-Panama Papers kienu tajbin. Persa dak iż-żmien kien għad hemm biss dubbji serji ta' korruzzjoni. U għana li għamilna dak iż-żmien derinna wattu jien fil-debate li m'għandix ċans noqgħod naqra ħajja ta' hawnhekk. Li jekk ikun hemm il-provi li kien hemm xi affarijiet li għaddew minnhom dawn, id-dibattit dewru jkun differenti. U d-deċiżjonijiet tagħna bħala grupp parlamentari kien ikun differenti. Jiġri din hija l-istorja kollha. Jiena semmek kont naf, meta mbagħad tlaqt, mbagħad l-aħħar sar il-qtil tagħha, ġej inkixfu eżatt minn kien 17 Black, però nfakkrek fader hemm rimarka fir-rapport, page 126. U dawn jitkellmu fuq ċirku ristrett li kien jinkludi persuni li ma kienux kontabbli lejn l-elettorat. Imma kien jokkupaw karigi għolja f'entitajiet tal-istat li seta daċ-ċirku minħabba s-saħħa li kellu jaġix taħt ir-radar u l-iskrutinju tal-istituzzjonijiet regolatorji u tal-istess kabinet tal-ministri. Jena, tajli qed tiskuża rek li ma anke l-inkjesta qed tgħidu li seta' kien affett għaddejn anke minn taħt il-kabinett inti kif se tkun tabbihom dan. Ma fil-pajjiż ħafna kienu jgħidu li qed jiġri hekk. Ħanżitt biċċa ma din, inti għandek problema, Sur President.
il-difficultà tijak edaw. Inti marruf li inti bniedem onest. Ġifri ħadd fuq George Vella ma jista' jgħid qatt ħa karta li mhux suppost. Allura fil-każ tiegħek tifhem inti li nies li jrispettawk ħafna. Inti fil-81 naħseb magħrufa pubblikament. Inti kont ħadd f'dak iż-żmien fl-80s pożizzjoni iebsa kontra l-vjolenza. Meta kienu nies ukoll, meta kienu nies mid-distret tiegħek allura ħafna nies. Meta jitkellmu fuqek, jisom jistennew. Riga ħafna għolam taħtija. Min jitkellem fuqek, min mal-ewwel ħarġa li kellijin, sejjer il-palazz biex nagħmel dak id-diskors tal-erba ta' Diċembru. Jiena u Marti, it-triq kollha majrin assassini. Bl-umbrella il-mattieqa tal-karozza u jaruna assassini. Tajjeb ġifieri d-deċiżjoni kienet permetti. Mhux ma' dawk żgur. Imma jien msejli fl-intimija, ma' ħana nsammu il-mentalità li din baqgħet tiġi mġedda bl-ammont u bil-varjetà ta' titli u aġġettivi li turi trovat. Li ma nistax nirrispondi għalihom għax jgħidu lek kapitalistat mhux se jingaġġa, mhux se jinżel fil-livell partiġan. Imma dan din hija il-formamentis, inti kellek il-pjaċir ta' jismej nitkellmu u titkellem miegħu qalbi miftuħa. Ħadd ieħor jakkuża biss u jieħu pjaċir ix għandar. Issa jekk inti qiegħed one sided u ħadd ma tisma' l-verżjoni tiegħek, kif sa tasal biex tiddiċidi? Inti għandek raġuni tajt dak iż-żmien, però nirġanajlek madher jiena bħal mat per naħseb illum permess ngħidu lill-familja, għattilhom jien nakkuża ruħi u napoloġizza għal dak li stajt forsi għamiltu ma konċ taf u ma għamiltux. Imma żgur mhux b'intenzjonijiet ulterjuri, forsi deċiżjonijiet żbaljati politiċi, iva. Dik ma għax ħadd perfett. Però fl-istess ħin ukoll mhux bil-inqablu dak li konna nafu dikinhar ma dak li nafu llum with hindsight. Inti bħal ma taf, allegazzjonijiet isiru kullimkien, jiena restibna kull min tisma fuq ċikku fuq Peppu fuq Pablo Edano veru, narġa' ngħidlek, il-Panama Papers ħarftitna ġewwa kienet u żgur li ħarftitna bħala partit. Ma sabek kienu waslu. Ħadd ma kien qal isma' għaddew 10 euro, 15 euro. Narġa' ngħidlek, aqra m'għandix trid naqra jilek naqralek id-dibattitu li sar fil-Parlament dak iż-żmien, għandi d-debate kollu, u tara saru anki apoloġiji dak iż-żmien saru anki appelli ħallejn nitgħallmu minn dal-iżball li sar ħalli mmexxu l-qudiem kienet pjuttost approach pożittiva minn laħaġa oħra. U tinsiex li dik kienet it-tieni mozzjoni ta' Marlin Farrugia illi kienet ġiet wara l-ewwel waqt ta' Simon Busuttil illi kien għamilha bħala noqgħas ta' fiduċja fil-gvern. Ovvjament bħala ministri, bħala membri tal-Parlament, meta inti għandek rekord ta' x'kien sar dak iż-żmien. Tajjeb, inti ma tagħx tibħala waqt nivvota għall-gvern u nwaqqa' l-gvernek mill-ewwel. Meta mbagħad raw li bdik ma waslux, sart il-mozzjoni ta' Marlin. U l-Marlin għatlek hija biss suspetta korruzzjoni. Kieku forsi wieħed stenn iktar u jgħid isma' għawda l-fatti għadtu fil-Parlament jien, id-deċiżjoni qed tkun differenti. Naħseb qed tagħmilha ċara ħafna llum il-ġurnata li inti qed tgħid isma'. Jien anke l-familja tilhom jien napoloġizza, jiddispjaċini, aħfruli. Anki għal-ġudizzji politiċi żbaljati li seta' għamilt. Ma minnu perfett. Ejja morru ma komplu ftit fuq das-suġġett. L-inkjesta pubblika titkellem b'mod pożittiv ħafna fuq Defni Caruana Galizja, post minnhom itħab tajt din qisha. Anki fuqi, għax ikkwotat xattin, mhux talli ma kunx qed single doubt bħala wieħed minn ikkwotat xattin fid-diskors tar-Repubblika. U fatti qabluha qalu din. Isa Joan of Arc tal-ġurnalizmu Malti. Ġifieri qed qablu ma' eroj Franċiża kbira. Għal ukoll, speċi kieku ma kienx l-assassinju tagħha li kiexef ta' kollha konna nispiċċaw f'mafja stejda. Ġifieri, mela quddiem dan diskors. Quddiem ukoll tal-fatt li pereempju ġie l-President tal-Kunsill Ewropew u mar fuq il-qabar tagħha. Jurova, il-Kummissarju għall-Ġustizzja, marret fuq il-qabar tagħha. Inti bħala dal-proċess ta' fejqan li inti għamilt u referenza li fil-statements tijak u għanki għat il-laqa tijak mal-familja u l-apologija li għamil kienet parti minn dal-proċess tal-fejqan. Tik konsidrenti li tmur fuq il-qabar tagħha jew il-bidnija fejqat luha jew tagħmel fjura fuq il-mafkar popolari li hemm għaliha jew le. Fadi ħana li kiena missier għandi marti għandi tfal, tabib żmien twil nara dal-affett qudiem għajnejja. U kif għaddi ġa, mill-bidunet ikkundanajt bla riservi dal-att.
ħadd, ħadd ma ħaqqu jispiċċek. Jagħmel x'jagħmel u minnu jmini. Dik number one. Naf li hemm ħafna emozzjoni differenti għad u rrid naqra l-inkjesta u rajt ta' darba tnejn tlieta ħalli nkun naf eżatt x'qed jiġi magħmul. Però naf ukoll li iffissat li nixtieq nara dil-firda titlaq. Palma taf inti, għamilt inizjattivi għan nipprovaw inġibu kemm iktar nuqqas ta' firda f'dal pajjiż. Issa, jiena fridin waħda minnhom, mela le. Jiena ħan nitkellem ċar, jiena anki għal dalan, ovvjament b'rispett tal-persuna, b'rispett tal-persuna, jien m'għandi xejn kontra. Il-rajt isma', jekk il-familja ma ssibx oġġezzjoni, jiena immur ngħid isma', ħansellem lil din vittma ta' dal-att kriminali minn organizzazzjoni kriminali mafjuża tajjeb uża li trid. U forsi kif għadna diġà li ħareġ ħareġ mir-rapport, noqqas ta' kooperazzjoni jew inkella għajnuna passiva minn naħa tal-istat, mill-entità tal-istat. Jiġri ma jdejx xejn nagħmel apologija f'isem l-entitajiet. Mandeliri li mandi libda rimors, li qatma li qatma attakkatni din. Qatma kelli clash magħha. L-unika ħaġa li kienet attakkatni tangin ċik ħanajtek meta jiena kont kelli attakk tal-qalb ġewwa Beijing, ġabuni lura l-qatari u kitbet artiklu sieħ li issa jiena obbligat li l-qatari. Xi ħaġa li m'għandux taqsam xi assolutament. Fejjiena personalment ma ngħidx din isma' din kelli ġlieda magħha. U din sa nagħmel, jiena again, meta ngħid din nitkellem l-ikbar responsabbli, l-ikbar rispett. Jiena persuna li ma ħaqqaqat l-ebda persuna tgħaddi minn dak li għaddiet. Jiġifieri qed nirrepeti tal-li qed neħdi. Jiġifieri jekk il-familja m'għandhomx problema, jiena ma nsibx oġġezzjoni li mmur insellem il-qtil brutali bħala anki biex wieħed isma' da m'għandu jsir qatt iktar f'pajjiżna. Kenna diġà, kenna l-Kering Rek u semmejtu fid-diskorsi tiegħi, kenna l-Karwana. Spiċċaw hemm dawn ma nafux xejn minn kien għax aħna tkellimna fuq l-impunità. L-impunità, Fader, veru, għax imbagħad ir-rabta li hemm bejn it-talba rriżenja kont kabinett illi ħalla l-impunità ssir u l-impunità ma qalux waslet setet aġevola ele ma l-imħalfin naħseb jużu għal-kelma. Fl-aħħar paragrafu qabel aħħar paragrafu ma qalux u din ġabet il-qtil setet iffavorixxiet. Ta' mhux qed ngħidu biex innaqqas taħ niftehem. Iva, qed jgħidu għandu jerfa' responsabilità l-assassinju billi krea atmosfera ta' impunità. Li seta' u għal-qarnejn ta' infirxet. Iva. Ma kif tispiċċu mbagħad li seta'? Il-konklużjoni biex qiegħda f'dan. Ħanajdilek jien ara, sena biex nkunu korretti ta' biex ma rridx dena ma tagħmel libda differenza fliq qed ngħid. Inti għandek hawnhekk ara, inti tikkwota. Issa da qed jgħid, meta qed jgħid noqqas jiet ommissjoni u kommissjoni ta' ċerti entitajiet tal-istat jew persuni li jkomponuhom, ċertament uniċi għas-serjetà, estensjoni u sfaċċataġġi tagħhom. Aġir li favorixxa l-ħolqien ta' de facto impunità li setta iffaċilita l-eżekuzzjoni tar-reat. Ma dinja ifhim li jien li qed ngħid huwa l-impunità bħalma qalet nimkien. Inti m'għandekx dubju taħseb li l-diżumanizzazzjoni tagħha għamela faċli li wieħed jista' joqtol. Ħalli ma nidħlux hemmhekk, Fader, ma nidħlux hemmhekk, għax jiena ifhimni, I'm not going to sit in judgment. Jiena għax anki qed issemmi inti dak inħalli ħall-istorja. Jiġifieri is-soċjoloġi, il-historians, il-politiċi li ħajamlu studju adapitati, jivvalutaw. Jiena qed tgħid biss kien hemm x'kien hemm, għalhekk qalet, kien minn kien, whatever, qatt ma kellha tispiċċa f'dik is-sitwazzjoni. Din l-istorja kollha. Issa, il-kontribut jew otherwise, musta li għalli namlu, ed-diviri inħalli ġudizzju għalli storja. Dan bħalma inħalli ġudizzju fuqi u fuq oħrajn, għalli nsejġu għarajna, jena ma nistax li ġudika li nifsi, jew nkella noqot fuq li għajd li dak jew li jħor. Xkod qed ngħid, meta qed nitkellmu aħna fuq il-ħolqien tal-impunità, illi ċerka tagħmilha il-rapport jagħmilha ċara wkoll li l-impunità ma mbdietx dikinhar, l-impunità kienet ilha, tkompliet. Bla dubju ta' xejn li tkompliet, jiena ngħidlek biss meta ħansemmi ġiex inċidenti msemmi meta ħraqu l-qalbib, ma tresaq ħadd, meta qatlu l-klieb, ma tresaq ħadd. Tajjeb, u il ħalli ma nafx noqgħod attent kif min qed jiġi akkużat jew ħajġi akkużat, ma twilitx il-bieraħ ma rabbiex il-kapaċitajiet għaliex dejju l-istess kerma li użawnek
they used to go under the radar. U allura mhux qed ngħid sewwa li komplejna bihar, żgur li le, gvern kellu jara dik l-impunità titneħħa. Ma fil-fatt kienet ir-riċerka il-rapport jagħmilha ċara li dina kompliet assolutament. Issa il-kwestjoni kollha qiegħda illi x'se nagħmlu fuqha. Għax dena qegħdin ħafna mpaċċu u anke l-inkjesta u jiena dan jinteressani ħafna, ħa noqogħdu issa m'għandix nuża l-espressjoni x'tiġi kera nibku fuq il-katavru speċi nagħmlu l-awtopsi, ħa nuża differenti. Jiena qed ngħid ħa noqogħdu issa innaqru u niddissettaw l-ista il-każi kollha. Jaħna jdus ma' għajni tal-mu lezzjoni minn din. Ejflok noqogħdu nippuntaw subajna lejn xulxin, ejn naraw kif sa nagħmlu, ħa nibnu pontijiet bejnietna. U da qed minn qalbi. Għax orejtu fil-konferenzi li għamilna, però fader, il-pont ma jinbidex minnaħa waħda. Il-pont biex jaqgħod irid ikun minn sew xi ħadd. Issa tgħidli xetta ma nafx. Ma nistgħux naħdmu billi najru ninsulentaw nfittxu l-iktar aġġettivi umiljanti. Jiena ma jixraqlix dal-mod, nitkellem ċar. Unweġġa'. Għax jiena fhom nikoll qatt ma kont is-sitwazzjoni. Skusi, u jien jekk interrompik u jien ngħid ukoll le int ma jixraqlek dal-mod. Iva ma jiena m'għandix għalfejn niġi hawn. Ma nidejx ngħid, dai. Le, fader jien nirringrazzjak. Jien m'għandix għalfejn niġi hawn ma nappella. Għamlu li pjaċir. Sa dalodu stess, għal dejberak stess. String zettex, dak tajta ċaraw tonda, min jaf li għandi xi spak marbut, jippubblikah. M'għandix biża. Jien għandi spak, ta' kurdi ċelli, laħbura, ma qatt ma kelli. Waqt ma kelli. Għax jiena l-pożizzjoni tiegħi bħalma konna se ngħidu fil-bidu. Fil-kabinet ta' 96-98, 2013-2017, ikkonċentrat ħafna drabi iktar barra fuq il-Foreign Affairs. U l-aħħar sitt xhur totalment okkupat Jannar sa Ġunju fuq il-Presidenza tal-European Union. Li ħadet inna saqqitna kienet dikinhar. Mhux qed biex niskuża, imma kabinet wieħed ikun jaf kif jaħdem ukoll. Inti f'kabinet ma tgħidx il-sieħbek tal-kalkol kemm żrajt kabbuċċi, kemm rejt bini, kemm għamiltek, kemm ġew vapuri. Inti hemmhekk tieħu deċiżjoni kollettivi u mbagħad bħalma qed l-inkjesta jekk il-Prim Ministru. Ma Ministru B, Ministru C, irid imexxi għax kuntent dak ix-xogħol tiegħek affari tiegħu, però mhux neċessarjament ikun infurmat il-kabinet miegħu. U da qed tgħidu ħalli minn qatt ma kien f'kabinet ikun jaf kif jaħdem kabinet. Apart il-fatt li nixtieq li ma qed ilabla u min qed jitkellem u min qed jikteb, għalqas ikun qara l-inkjesta. X'i għandu dubju kbir. Illa ħafna nies bħalma jiġri dejjem. Ħafna bħalma jiġri dejjem. Nirrepetu li qed ħadd jieħu l-inkjesta ma grux rajna. Għandek erma' 130 whatever faċċat hemm. Jien niftakar. Meta kien ħareġ il-Papa Pawlu VI l-enċiklika Humanae Vitae u kien qed qajmet kontroversi enormi. Pawlu VI u qajmet kontroversi enormi, niftakar kartun. Gazzetta autorevoli ħafna ta' xi ħadd qed jittajpja. Ma kontroversi kienu fuq dak li jinsa joħroġ li ma ħareġ. Le ma fuq il-punt tiegħek li ngħidlek. Xi ħadd qed jittajpja u dak qallu rajta l-inkjesta xi ħadd u dak qallu x'naqra naqra rrid niktieb fuqha. Din l-istess. Inti semmejt u bdejt dal-proċess li tal-konferenza għall-aqda nazzjonali u l-fundazzjoni għall-aqda nazzjonali. U kun hemm min jgħidlek isma' l-aqda nazzjonali importanti, ma l-aqda nazzjonali tiddependi ħafna fuq il-ġustizzja u l-verità. Jiġifieri jekk aħna l-kol kemm aħna ma narfux l-istat li konna fih, ma nistgħux nagħmlu aqda nazzjonali. Kif tirreaġixxi għall-Ministru għajlek? Mija mija fil-mija. Jien defatti meta ġejna din l-idea ta' għandu konferenza fuq l-aqda nazzjonali, kont naf. Daqshekk qed tgħid isma' Għandek kulli kien għadu kemm għadda uragan, ejna raw kif se nagħmlu daru nagħmluha sabiħ hekk bil-fjuri fuq barra, naf. U defatti waħda mid-deċiżjonijiet konxi li għamilt. Li ma rridx li jkollna parteċipatu diretta tal-partiti politiċi, għax ħan ispiċċaw niskontraw. Għamilt biżejjed snin fil-politika partiġana jien biex nifhem li inti bla ma trid, you hold your ground. U tattakka, jekk jattakak. Il-veri, għamilta ċara, ejja nisimaw civil society, nisimaw kull minnu l-akademiċi, individi, u fil-fatt kienet suċċess enormi. Inklużi anki civil society li ġew hemmhekk, u ma kinux ristretti, għalu li rridu, però bħalma nfesset żgħid jien fil-bidu, għalu b'mod pulit, edukat,
ċivilizzat, la madan wers u l-inxu xinu nippuntaw su bajna u namlu l-kalkul. Għalix, għaxe kħahna mus sanaqbdu flimkien u l-kol, da minn minna, nana għammar biex nkun xieġi jgħadu li għandim minn lajja tolla, najt il-Vangelu, minn minna ma jtistaj jitfalew il-ġibla. Xkħat għaddu l-problemi tijaw. U jek kħahna mun issa najdu sma dal-pajis, tajjeb li tantanna rizorsi, tantanna kwalitajt tajbin, tantanna mħuħ tajbin, tantanna nis serji u integri, għaw l-izbal, li dinqum il-puddu departenza li kulħadd korrott. Kulħadd mixtri, kulħadd mhux kapaċi u kulħadd ma jipportax. Hemm huwa żbaljat għalija, żbaljat. Jekk aħna mhux se nibdew nivvalutaw it-tajjeb li għandna u nibnu fuqu tal-pajjiż ma nafx fejn jitem. Fuq il-konferenza tal-Qda Nazzjonali, il-Papa ħareġ ktieb titilu, il-ghostwriter tiegħu Austin Ivory, jismu Letters of Hope. U fih għamel jaffasizza ħafna. Iż-żmien li issa għandna nisimgħu l-periferiji. Jiġifieri forsi tagħmin f'dal-konferenzi aħna barra akademiċi esperti nisimgħu l-fqar, nisimgħu n-nies li qed ibatu, nisimgħu l-vulnerabbli. Il-konferenza kienet miftuħa għall-kulħadd. Tant li anki barranin li jgħixu Malta kellna. Jiġifieri aħna m'għandniex inviti, ma ħareġ ħadd inviti. Konna ristretti ħafna bil-regolamenti tal-Covid, kemm nistgħu ndaħlu nies kellna xi 24-25 fuq u l-istess isfel għamilna sistema ta' television ħalli jkunu maqudin flimkien biex tkun issa sala waħda, imma aħna m'għandniex jiġu dawk jiġu dawk jiġu. Kellna seba' kelliema, issa. Irrid tgħidlek ukoll li din ma ntisirx din ma saritx one off. Dena aħna komli naħdmu fuqha, dena issa diġà għandi l-istatut maħdum. Tajjeb, illi diskutajni dal-axħar, ħan iċċirkolaħ mal di potential di kif ta' bħadal dilom, l-amministratura li għetna rafras li jkun fuq dal-fundazzjoni, u l-fundazzjoni ħat tavja ruħa ħat imxi, ġifiri, mish xaħġa għamilnija darba u ħan jifu, jiena nemme li din li tinħalli xaħġa għar nitlaq mil-presidenza, dil-fundazzjoni tibqa' attiva li tkun fundazzjoni fil-presidenza li taħdem għal dal-għam biss. Li ġib in-nies flimkien, li tiddiskuti d-diffikultajiet, li tikxef dak li jemżon jinkixef li. Minn there no holds barred, ejn nitkellmu fuq kollox. Għadda l-pajjiż ta' ġanajt jien hemm minn għandu ħafna xi jagħti. U l-iżball huwa kanu għodu għandna ċ-ċokontana u mbagħad noqogħdu niddividu bejnietna fuq dik, fuq dak, fuq dak u fuq ieħor. Jiena dan l-appell tiegħi issa jiena. Tajt aqda fid-diversità. Bil-fors, mela xaħat xi darba għal imusegħlu diversità. Jiena naġaħ kompli fuq dak l-argument ma rridx il-politiċi jiġu huma għax ħajkollok dibattitu. Komi difatti meta kellu mbagħad il-konferenza tal-istat tan-nazzjon, li kienet xi ħaġa differenti però follow-up magħha dil-kwistjoni kollha, kellna il-Prim Ministru kap tal-Oppożizzjoni, ma jistax niċħad li dan fl-aħħar taw tinġ partiġana għad-diskussjoni li ma kienx hemm qabel, l-Arċisqof kien hemm. Akademiċ kien hemm kemm trid, Joseph Kalleja, kien hemm kulħadd. Illi kollha tkellmu fuq aspetti differenti ta' dak li għamel is-soċjetà Baltija. Dan l-aħħar kien hemm fil-gazzetta wkoll fuq il-diskurs li ilu sa sejjer għaddej fuq tal-bidliet fil-Kostituzzjoni. U kien hemm rapport li qal qisu li di waqfet ilhom żmien twil kien hemm f'dan rapport. Dina waħda milli jiena turtani, ma ħa ngħidu bl-ikbar rispett lejn. Battunna 6 mistoqsijiet. Irrispondejnihom u fil-gazzetta jidher total l-oppost ta' dak li konnu ktibna. Issa, x'inhi l-verità fuqha? Jiena meta dħalt f'April tal-19, sibt li ta' qabli minn Novembru ta' qabel kienet għamlet xi 6 jew 7 laqat preliminari. Jiena kont ċertu grinta fuqha u ridt, m'għandx nafx ġej il-COVID, u ridt li din nimbuttawha kemm nifilħu. Komiti fatti immedjatament. Tajt kelma l-Civil Society, illi din missa tkun ristretta għall-partiti politiċi biss imma ħadd infetaħ kif suppost issir, u qabilt. Fatti wara konna ftaħna għal pubbliku għal 3 xhur li huma tliet xhur iġġebdu għal 6 xhur biex jagħtu li jikkontribwixxu l-idea tagħhom. U komplew il-laqat tal-kumitat li kien twaqqaf bil-Parlament. Kif taf, fil-bidu mill-ewwel huma bdew. Il-rapporti tal-Venice Commission, tajjeb, ovvjament l-oppożizzjoni, ġustament, bit anki tagħmel civil society u koll dew jagħmlu l-imbottaturi tagħhom, u spiċċa li l-Kumitat tal-Riforma Kostituzzjonali ittieħed kollu kważi l-ħin tiegħu mill-diskussjonijiet fuq dawn l-abbozzi tal-liġijiet ta' kif se jiġu
distaccati l-eżekuttiv mill-ġudizzjarju. U hemmhekk sar xogħol kbir konna ntaqgħu regolari u difatti r-riżultat x'inhu? R-riżultat huwa dak li ġiet kollha li għaddew mill-Parlament dwar kif inħatar il-President, kif inħatar l-Ombudsman, dwar kif inħatru l-imħalfin, komi difatti l-lum, spiċċajti naħtarhom jien flok jaħtarhom il-Prim-Ministru. Jiġifieri dak kien kollu xogħol tarif u dan ta' falura il-kunċett li kien hemm fil-bidu li aħna naraw se jiġri mill-Kostituzzjoni. Però ma waqfux, għaliex, għax għalhekk twaru għal sitt xhur, għandna ħallejnih miftuħ imbagħad, u l-ammont ta' materjal li daħal, wasal kollu għandna. Fl-aħħar x'għamilna meta għaddejna minn dil-kusti tal-Venice Commission u għaddew dal-liġijiet għadfa tal xi oħrajn xi għadhom għaddew dal-liġijiet, aġġena murna biex naraw x'kien daħlilna. Dak sa dattant bdiet il-COVID. U bdejna bil-problemi għax għandna nies li huma vulnerabbli fil-kumitat li rridu nintaqgħu bil-Zoom. Li taf li tintaqa'. Okej, imma mhijiex kif qed nagħmlu jiena u inti issa. Għal-lectures għal-università. Għetta għal-lectures u l-ġesti tijak, ma tistax tagħmel għad il-kustjoni. U għallura, id-fajna l-għura u sadattant għabbadna esperti biex jenalizzaw dak kollu li daħal. Dak kollu li daħal l-lum il-ġurnata jgħat analizzat diġa ġib publikat, jivri, u jgħat jistajt għal fuq il-sajt u jisibomna, kolla, kull minn kienem, u analizzat, imqassam f'kapitli. U lest biex malli konna ċans li nistgħu nvaraw il-proċess propja, tenna, issa, irrid ngħidha u ngħidha dispjaċiru, jien tlabt iż-żewġ naħat biex ituni proposti ta' min jista' jkun il-persuna li organizza il-konvenzjoni, inti bħalma taf konvenzjoni, ċe tlaqqa mal-140 ruħ, tajjeb, li jien ukoll ma' civil society jattilhom darba tnejn tlieta. Li jinħanan ċerta ruħi li mussa tkun id-dominata mill-partiti politiċi. Għax ikalla, ma tiswa xejn. Tifhem? Il-tlabtu biex ħadd minnhom sallum jiddispjaċini ngħidha ma issuġġeri li persuna. Sa dattant għax naf li ma nistax nimxu, għadin nipux, għaliex, għax inti naf li m'għandix ċans inlaqa 150 ruħ, plus l-istaf u kollox taħt iċ-ċirkostanzi li għandna, issa kerġin naqra qegħdin noqorbu lejn jista' jkollna ċans nagħmluha. Allora, min ikkritikana li jenna 10 xhur ma nagħmlu xejn, jien għalfejn inlaqhom da biex nitkellmu, għadhom isma' r-rapport jagħtaw il-suġġetti magħżulin għaw daħarsu lejhom. Jiena li rrid issa li balli jkolli ċans niftehmu fuq min ikun ħajmexxi il-titaf anki fil-konferenza Future of Europe il-problema kienet min sa jmexxiha li biex lakemm wieħed jażel persuna, jiġifieri hemmhekk irrid li konna dibattitu bis-serjetà. Min hemmhekk imbagħad meta tħolq l-istruttura. Ma bħat ħata vjaruħa, ma ċe tkunu mbattaf li inti tista tlaqqa dan nies on a regular basis, tajjeb, mux ristret bil-COVID-19 biex tmexxi. Għax dawn mbatt irdu jagħmlu r-rapporti tagħhom li jmondu jispiċċaw finalment fil-Parlament biex mbatt isiru jew liġijiet jew ma jsirux liġijiet affarijiet tagħhom. Ma dan hu il-programm kollu, min qed jaħseb li aħna konna qegħdin bil-qiegħed ma jimportanix. Aħna sejrin hekk għax kollox wieqaf bil-COVID. Dem biex ħaġa li qed nifhim ta' kulħadd jaf fejn konna. Waħda mill-affarijiet bil-COVID biex niblu għall-konklużjoni s-suġġett totalment li kellha tieqaf kienet iż-żjara tal-Papa. Issa qabel nsaqsik fuq żjara li ħaj jagħmel. Għax qal u stess li jrid jiġi għala pubblikament. Inti ltqajt miegħu il-Papa. Hekk, x'inhi l-impressjoni tiegħek, il-feeling tiegħek meta ltqajt miegħu? Ħa ngħidlek m'għandx inkun x'in il-kelma? Disrespectful. Important mhuwiex imponenti li tinsa li tqajt miegħu. It doesn't stand out. Intqajt mal-Papa, iktar kont impressjonat li ntqajt ma' Benedetto l-ewwel darba, iktar informali bla dubju. Però ma' Papa Franġisku. Meta inti ikun talbek tħub paċenzja ejjew ħames minuti qabel għax inqala kwestjoni fil-protokoll tal-Vatikan su qed jitolbuk biex tagħmel xi ħaġa kbira, mhux ħames minuti qabel. U kif tħalt fil-korritur flok tistenni fis-sala jiġi jiskuża ruħu għax qalani 5 minuti qabel. Inti x'impressjoni tieħu? Li hu raġel qeda u titkellem fuq kollu spiċċanki għajd li ommu kif rabbietu u kemm kienet stretta miegħu u ovvjament imbagħad fuq l-affarijiet li kienu għaddejjin. Inkluż issa nista' ngħidu ħadd l-imbekkata illi kellu f'rasu x'kien se jiġri eventwalment mill-isfijiet tagħna. Fatti ma taġġejt kellimtu, għattu għom isma għandu għedija kbira taħħom taħma ma konċna fumbat il-min sejħazel minnu kif il-fagġar
l-lum il-ġurnata. Ema, bħalli nġu, jena li. Ma fuq dil qetajt inti dan l-istil informaliti, għasim li kan eddotu. Għallu li Zara, Sur Zara li kien qiegħed f'kummissjoni tal-finanzi tal-Vatikan. FX Zara. FX Zara. Għalli darba għalli kena meeting miegħu, għalli nkelli meeting ieħor qabel, għalli pereżempju l-meeting kellu jispiċċa fil-10 u mbagħad fl-10 mmorru niltaqgħu l-papa. Għalli mbagħad ħabbat il-bib fl-10. Għalli kienu, ġiju, għallu miegħu niltaqgħu aħna ġiegħu jieni. Iżda l-istil informaliti. Qabel tgħid miegħu ġifieri uffiċjalment u tieħu forsi 20 ma nafx għax qalu domna għamlu tlek kwarti għaddi domna. Darba oħra kont hemmhekk qabel mal-Prim Ministru. U aħna ħerġin fil-grounds aw fil-bitħa, ħebbinhom daqqa waħda mill-bib iktar il-bot da, nara l-papa ħireġ. U kien hemm minn dan il-ġentilwom li jkun hemm tal- għallu jassejri jkol. Jiġifieri ħareġ waħdu mbagħad wara dik il-pompa u dik il-formalità kollha. Imma għidlek jiena l-ewwel net bl-ebda mod tinċekken il-privileġġ u il-memorja li jkollok. Li ntajt jena qed jaqfordija li dalkien kollu l-papa qed jitkellem fil-problemi ta' Malta, Malta jħobba ħafna mmens qed tifhem għandu idea kbira tagħna mmens il-papa. Jiġifieri dak li nistrajt. Imma mbagħad għandek tinżel ovvjament fuq il-kustjoni tal-abort, fuq il-kustjoni ta' kif itħarsu lejn ċertu affarijiet, il-gvern kif inhu miexi, jien jitkellem fuq kollox u qed titkellmu jiena u inti jużbi. Imma jiena dik kien Zarmani li inti għax tlab tirġa' ħames minuta qabel u aħna ġejna. Għadix derqali, t-skuza, għabduħ il-medja. Il-medja għabduħ għax għamek kun mimlu kollu ġurnalisti, għallu l-papa t-skuza ruħu ma l-president ta' Malta. Għax ċibri għabis għu għabel. Taħseb li zjara tal-papa u di biex nikonkludu biha. Għandatejn f'dal proċess li u tant tal-qalbek u koll tal-aqda nazjonali? Intkom dejjem titkellmu li ż-żerriegħa tikber klart tkun fertili. Jekk ma jkunx dispożizzjoni tajba jistieġu 1000 papa mhux wieħed. Jiġifieri jekk aħna m'aħniex se ngħidu isma' l-ewwel du nirranġaw l-art, ndemlu, tajjeb nagħtu dak li hemm bżonn ħalli tkun fertili u mbagħad għax jgħid x'jgħid jinżel u jintilef assolutament. U jiena dal qed nappella illi kemm jista' jkun wieħed jgħid l-argument li għandu jagħmel, jitkellem fuq provi, iġib il-provi huwa obbligu. F'demokrazija li jekk jiena naf xi ħaġa fuq xi ħadd jew nippubblika jew inkellem mur fejn għandi mmur biha, mhumx nibqa' nitfa' nappella. Pereżempju bħalissa bħal ma taf inti, anki bħala segwit tal-konferenza tar-rapport, kelli diġà laqgħat anki mal-istut tal-ġurnalisti. Il-ġurnaliżmu llum il-ġurnata tal-limni għax inti tal-lim il-ġurnaliżmu. Huwa diffiċli biex tiddiskrivih. Biex tikkontieni minn ġurnalisti minn ġurnalista x'ista jagħmel ma jagħmilx l-etika. Tajjeb, kif se tkun ikkontrollata, dan temi diġà diskutejni, hemm diskutum darbtejn mal-istut tal-ġurnalisti. Imma fl-istess ħin, il-ġurnalizmu mhux bħalma hemm min qal li aħna jew jien mod partikolari rid inkisser il-ġurnalizmu. Ġurnalizmu mena ġurnalizmu tgħix id-demokrazija. Kif jista' jkun? Imma ġurnalizmu tkun responsabbli. Fis-sens li jekk inti għandek fatti pubblikhom, imma tibqax tagħmel l-allegazzjonijiet biex xi ħaġa teħel, dak li jkun min jirċievi weġġa'. Min jirċievi weġġa, u jekk min jirċievi ma jkollux il-mezzi li kollha publishing house jew ħajja, titkellem mod ġenerali tajjeb jiġifieri, u inti ma nistax nemmen li ma tistax taqbel madal tajt jien. Dak li jkun ma jistax imbagħad jinħasel minn dik it-tebba li tfajtlu fuqu. Irid ikun hemm responsabilità. Grazzi ħafna jekk kif ukoll naqbad fuq dan tal-ġurnaliżmu nitkellmu ħafna x'għandi ħafna dejjat. Ma tirreferra ħadd partikolari. Le. Reazzjonal dan li qed tgħid x'ista effett ikollha l-biża tal-papa. Jekk inti ma tkunx dispost li ngħidu sma ejja let's call a spade it's bury our hatchets u nibdew mill-bidu nirrispettaw li xulxejn, saru l-iżbalji. Mhux ovvja saru l-iżbalji, mhux kull stadju faru l-iżbalji, dak kien żball kbir ħafna veru. Għadda qegħdin inħossu il-ħruq tiegħu għax għadu riċenti. Sa' huwa kien hemm oħrajn li weġġgħu ukoll. Imma ma jfissirx li ma nix noħorġu minnu dan. Grazzi ħafna sur-President tat-tweġibi tiegħek, grazzi ħafna li ġejta u nawguralek ħafna. U grazzi ħafna dawk li qed isegwuna fuq newsbook.com.mt u anki fuq 103 Malta Sħart. Saħħa. Grazzi.